F'konferenza tal-aħbarijiet fejn fija komplet toħroġ il-ħdura tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista fil-konfront tal-istituzzjonijiet ta' pajjiżna, id-Deputat Nazzjonalista Carol Aquilina li s-soltu jitkellem dwar kollox għalli m'għandux kumment meta mistoqsi x'qed jortnawlhom tar-Repubblika biex jgħidu dwar id-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru Robert Abela li jaqbel mal-pubblikazzjoni b'mod inġenerali tal-inkjesti skont ir-rettezza tal-ġustizzja. Il-Prim Ministru kien ċar anke meta qal li huwa favur id-dikjarazzjoni u l-pubblikazzjoni anke ta' inkjesti b'mod ġenerali. X'qed jgħidulkom pubblika jew anke dak li għalek Wenker dwar dan? Xejn, m'għandix informazzjoni dwar hekk, m'għandix kubbej dwar hekk. Carol Aquilina kien evidentament skomdu meta One News għamel referenza dwar kif jitmexxew mill-fazzjoni estremista fiħdan il-Partit Nazzjonalista fosthom mill-Aqda Repubblika li l-President onorarju tagħha huwa proprju Hugh Robert. L-istess weġiba li ma jafx u m'għandux informazzjoni ta' wkoll għal mistoqsijiet oħrajn fosthom dwar il-finanzjament tal-Partit Nazzjonalista u kif issa ilhom is-snin jiksru l-liġi u ma jdaħlux il-kontijiet awditjati lill-Kummissjoni Elettorali. F'konferenza tal-aħbarijiet bid-deputata Paula Mifsud Bonnici Biswitu, Carol Aquilina beżaq il-ħdura u kliem dispreġġjattiv fil-konfront tal-Avukat Ġenerali. Xi ħaġa li anke ġiet innotata mill-Ministeru għall-Ġustizzja li fi stqarrija għalli dan it-tajjir u insulti kontinwi u mantiżi biss biex jagħmlu pressjoni fuq il-ħidma tal-istess uffiċċju. Li wieħed jgħid li l-Avukat Ġenerali hija inkompetenti u jattribwila aġġettivi dispreġġjattivi bħal dawk li qed tagħmel l-Oppożizzjoni u għal forma possibbli ta' tisservizz lejn il-ħidma tal-istituzzjonijiet ġudizzjarji ta' pajjiżna ingħad fl-istqarrija dan filwaqt li l-Gvern tenna l-fiduċja sħiħa fl-istituzzjonijiet kollha ta' pajjiżna.